Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed jippersisti imeri is-sewwa magħruf. Imeri l-istatistiċi u li qed iħossu n-nies meta jgħid li mhux vera naqsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma jew illi naqas il-qatt. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li b'dan l-aġir Busuttil qed juri kemm hu maqtuħ mir-realtà tal-poplu. Għadni rrid nipprova nifhem il-realtà li qed jgħix fija l-kap tal-Oppożizzjoni jew l-istħajjil li qed jgħix fih il-kap tal-Oppożizzjoni illi jien ngħid ejja ma naqblux fuq l-argumenti politiċi. Ejja ma ikonna dibattitu fuq id-direzzjoni tal-pajjiż, ikonna dibattitu fuq il-policies li nista' jkollna dak huwa dibattitu politiku leġittimu li għandu jkollna fil-pajjiż. Waqt intervista fuq One Radio, Muscat stqarri li l-kap tal-Oppożizzjoni qed imexxi partit politiku li jixtieq ikun fil-gvern, imma li m'għandux viżjoni politika li tista' qatt twasslu għal dan. L-uniku ċans illi għandu huwa li jipprova joħroġ il-linji tal-battalja Labour kontra nazzjonalisti biex kulħadd nużaw il-kelma jeħrax u at this point in time l-idea tiegħu hija li jħarrax li jipprovoka lili kif imbagħad forsi jipprovokaw nies oħra mill-kamp nazzjonalista lil nies mill-kamp laburista. Provokazzjoni li Joseph Muscat qatt ma waqalija sal-punt li jistqar li żbalja li jinjora l-kampanji għar-rieqa tal-Partit Nazzjonalista. Jien kont ninjorhom. Imma bdejt ninduna illi n-nies meta ma rawniex qed nitkellem fuq hekk kienu bdew li jidħilhom dubju dwar dan kollu. U allura qedlu b'responsabilità li huwa giddib u ħallil tal-verità. Il-Prim Ministru sostna li spiċċajna f'sitwazzjoni surreali u għalhekk appella lill-kap tal-Oppożizzjoni biex jikkontrolla s-sitwazzjoni qabel tigrava. Filwaqt li tenna li miegħu jaqbel esponent għoli ħafna fil-Partit Nazzjonalista stess li fil-privat stqar miegħu li din il-mibeda se tgerrex lin-nies mill-politika. Għalhekk għat-tajjiru l-gideb tal-Oppożizzjoni, Muscat jirreaġixxi b'dak li verament jgħod u li ma jista' jiġħad ħadd. Jien hu pjaċir illi ta' kull ġimgħa u ta' kull xahar nkun nista' ngħid li qed jonqos il-qatt, li qed jiżdied il-ġid, illi qed nara kif naħdem biex flimkien ma' sħabi biex inżidu l-pensjonijiet, biex inżidu l-benefiċċji, biex inqasmu l-ġid. Dik hija l-isbaħ mod ta' kif nirreaġixxu. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar din se tkun il-bażi tal-ġudizzju tal-poplu. Imma jiddeċiedu l-elezzjonijiet bir-rispett lejn kulħadd. Mhux in-nies li jmorru l-meetings, jiddeċidu l-elezzjonijiet in-nies li joqogħdu fil-kwitta daru. Jkun qed josservawna u illi jiġġudikawna b'numru ta' affarijiet fosthom kif sejrin huma fil-but, kif sejra l-familja tagħhom u kif jaħsbu li ħajmorru. U ma' min jaħsbu li ħajmorru l-aħjar bħala familja u bħala pajjiż.